L-għajnuna li qed joffri l-Gvern lil familji u n-negozji milquta mill-coronavirus tagħti ċertezza f'mument ta' inċertezza. Kliem l-ekonomista Dr. Philip von Brockdorf li ma' One News tkellem dwar il-benefiċċji sostenibbli tal-pakett ta' miżuri li offra l-Gvern fl-aħħar jiem biex iwieżen lin-negozji u l-ħaddiema tagħhom. Dawk il-ħaddiema u self-employed milquta għalmenu jkollhom biex ngħidlek riżorsi finanzjari tħul għaddej għax fil-fatt issa n-negozju setturi bħal turizmu u catering waqaf kompletament. Allura dik l-għajnuna finanzjarja daw l-individwi u li jgħoddu għall-eluf ikun jistgħu almenu jkomplu ċertu konsum li importanti biex ovvjament l-ekonomija tibqa' għaddejja. L-ekonomista spjega li dan il-pakkett ta' għajnuna se jagħti nifs lill-ekonomija f'mument straordinarju u seta' jingħata lix il-Gvern ħadem baqal tul is-snin. Hemm il-fatt ukoll li l-għajnuna issa tagħti almenu ċertu ċertezza f'mument ta' inċertezza. U naħseb dak huwa wkoll għandu jgħin biex ngħaddu minn dal-mument, mument straordinarju, mument ta' kriżi, bl-inqas skossi possibbli, skossi se jkun hemm. U naturalment xifti t-telf ta' impjieg naħseb ikun hemm ukoll, però bekk bdil-għajnuna se nevitaw li konna eluf ta' impjiegi mitlufin. Meta qabel is-sitwazzjoni ta' Malta ma' dik ta' pajjiżi oħra bħall-Italja li għandu deficit u dejn kbir, innota li s-surplus li reġistra pajjiżna fl-aħħar snin għen biex qed jiġu mejjuna l-familji u n-negozji f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji. Ministra nħarsu qudiem xirti isir biex l-ekonomija terġa' tmur lura mhux neċessarjament palli kienet eżatt għax diffiċli, però almenu tirpilja u terġa' ovvjament tkun ekonomija b'saħħitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.